L-establishment tal-Partit Nazzjonalista jinsab imħasseb u nkwetat sew dwar ir-reazzjonijiet negattivi minn bosta partitari nazzjonalisti dwar Bernard Grech. Reazzjonijiet li waslu wara li ġew żvelati qatt ta' nuqqasijiet finanzjarji minn Bernard Grech. Għalunna dan sorsi tagħna fih dan id-dar ċentrali u li jinsabu qrib il-kampanja ta' Bernard Grech. Fil-fatt is-sorsi tagħna qalulna kif in-nies wara Bernard Grech ma stennewx li ż-żimel tagħhom kellu dawn il-problemi meta ddeċidew li jtellaqqu kontra l-kap Adrian Delija. Għalunna wkoll il-mod ta' kif Grech affaċċja l-ġurnalisti meta staqsewh dwar in-nuqqasijiet tiegħu għajjem dubji serji dwar il-kapaċitajiet tiegħu meta jaffaċċja sitwazzjonijiet ta' pressjoni. Intant l-istess sorsi li tkellmu magħna batulna kummenti fi grupp sigriet ta' Bernard Grech fuq Facebook minn partitari nazzjonalisti li huma mħassba sew dwar il-prestazzjoni ta' Grech f'din il-kampanja. Ħankun onesta, din l-aħħar informazzjoni dwar Bernard Grech li ma ddikjarax dħul ħallitni imħassba sew, qalet partitarja li tissimpatizza ma' Bernard Grech. Kien hawnhekk li l-perċimes ta' ribelli Jason Azzopardi li aktar ma jmur aktar qed juri kemm huwa wieħed mill-imħuħ wara l-kampanja ta' Bernard Grech ipprova jirbaħ il-vot ta' din il-partitarja billi ġustifika l-azzjonijiet ta' Grech meta ma ddikjarax aktar minn 32,000 euro fi dħul minn studenti barranin li għadu għand Bernard Grech. L-appoġġ ta' Jason Azzopardi lejn Bernard Grech għajjem rabja kbira fost ħafna partitarji ta' Adrian Delija. Hawnhekk partitarja fil-kampanja ta' Adrian Delija b'sarkażmu nnotat kif Jason Azzopardi jirrispondi għal Bernard Grech. Possibbli Bernard ma kienx kapaċi jirrispondi għalih innifsu kellu jidħol għalih Jason? Fġieħ kemm hemm dan jaf ikun il-kap tal-oppożizzjoni l qudiem. Milli qed nara ġa qed imexxuh minn imnieħru issa aħseb wara jekk jirbaħu. Kien hawnhekk li bosta partitarja qablu mal-kummenti ta' din il-partitarja hekk kif sparaw kemm felħu lejn l-establishment tal-Partit Nazzjonalista. Għal Jason Azzopardi, partitarju minnhom qal ix-xitan jinqeda bl-Anġli.